naturalment sodisfatt immens laqqas ridu jemmnu dak li firmajna. Daw ma ninsewx li kienu ħaddiema illi l-aħħar ħansejħulu kondizzjonijiet għax nistgħu nsejħulu ftehim kollettiv li kienu imponew fuqhom il-gvern fl-1994 kienu kondizzjonijiet saħansitra inferjuri minn dawk li għandhom il-ħaddiema kollha fis-servizz pubbliku. Għalfejn qed ngħid hekk. Apparti mill-fatt li kienu jaħdmu 46 siegħa u jitħallsu 40 siegħa. Kien hemm benefiċċji, pereżempju, bħal shift allowance li għandu kwalunkwe ħaddiem fiċ-ċivil, għalulhom ċar li dak ma japplikax għalihom. Class allowance li ħafna ħaddiema f'diverti dipartimenti fiċ-ċivil għandhom ma kellhom xejn. Da kellhom ħansejħulu hekk sectoral agreement li mhux itejjeb fuq dak tas-servizz pubbliku imma jnaqqas. Daqshekk kienu jiġu stmati. Issa, in-negozjati ħadu ħafna fit-tul propju għal dik ir-raġuni meta inti jkollok sitwazzjoni fej tant waqgħu lura l-kondizzjonijiet l-union tiġi f'pożizzjoni li ma tistax taċċetta mill-ewwel dawk l-affarijiet. Allura kellha nikkoreġu dak il-ħażin kollu ta' qabel plus li kellna nagħtu valur xieraq għaċ-ċirkustanzi tal-lum. Jekk għas-saħħa tal-argument daħħalna l-kunċett tal-40 siegħa xogħol. L-40 siegħa xogħol dik minn nfisha ifisser li l-hourly rate u l-overtime rate issaħħew mill-ewwel. Qed ngħidu b'madwar 15% mill-ewwel dik. Jekk ħajaħdmu dawk is-sittijat fil-ġimgħa, daw issa ħajġu kompensati tagħhom. Jekk għas-saħħa tal-argument ma kienx hemm class allowance, illum tajnihom class allowance. Jekk daw ma kellhomx shift allowance, illum tajnihom shift allowance. Allura il-pakkett kellu bil-fors ikun wieħed straordinarju ngħidlu jien, għal-raġuni li waqgħu lura ħafna l-kundizzjonijiet. Kemm jgħidu għax il-proġunieri minn sija, il-proġunieri tal-inqas kellhom vuċi, kellhom għaqdiet volontarji u dejjem jitkellmu f'isimhom u sewwa jagħmlu hekk għandu jkun. Il-ħaddiema kienu l-vera abbandonati u x-xogħol li jagħmlu lejn is-soċjetà u lejn is-sigurtà nazzjonali laqqas wieħed jista' jispjegah. Ħadd m'grandu idea. U għalhekk mhux ġust meta jkun hemm kritika lejn dawn il-ħaddiema u l-awtorità tal-ħabs. Għax meta inti qed tikkritika l-awtorità tal-ħabs, qed tikkritika lill-ħaddiema għax il-ħaddiema l-awtorità u dal-aħħar snin ngħidha b'wiċċi minn quddiem kemm il-Kununell Dalli fit-tmexxija reġa' ta' l-istima lill-uffiċjal. Issa kien jonqos li mhux l-istima biss u r-rispett, iżda kien jonqos il-pakkett finanzjarju. Jiġifieri fi ftit kliem jiena jekk ikolli niddeskrivi dan il-ftehim kollettiv ngħidu da ftehim kollettiv storiku. Dan il-ftehim ikopri 5 snin bejn is-sena 2020 u s-sena 2024. U allura huwa importanti illi l-ħaddiema jibqgħu jingħaqdu fl-union għal raġuni li l-50 snin oħra rridu nerġgħu niftħuh. Importanti wkoll li għamilna f'dan il-ftehim kollettiv huwa ħloqna struttura ġdida ta' gradi. Gradi ġodda li ma kinux jeżistu, in-nomenklatura tirrifletti korp dixxiplinat u ħaldaqstant ħajkun hemm l-opportunità fejn wieħed jipprogressa, fejn wieħed javvanza fil-karriera tiegħu. Jiġifieri dan ħajkun hemm calls miftuħa għax hemm gradi ġodda. Jiġifieri gradi għandna 10 gradi fejn hemm uħud minnhom li jipprogressaw b'mod naturali u oħrajn huma promozzjonijiet. U għalhekk jiena ma nistax ħlif nifraħ lil dawn il-ħaddiema, nirringrazzja l dawk kollha involuti, kollha, meta ngħidu kollha, aħna l-firmatari konna 4 min nies. Però aħna kellna kumitat li sfortunatament ħafna drabi x-xogħol li kienu qed jagħmlu kien kbir u ma kienx qed jiġi apprezzat mill-ħaddiema għax in-nies x'in jaraw ir-riżultat mbagħad forsi japprezzaw. U għalhekk hawnhekk inħeġġeġ. Nafu d-dieħlin viżibilju ta' membri ġodda. Komplu witlu jekk jista' jkun jidħol kulħadd. Għax kulħadd qed jara fil-ġimgħat li ġejjin ħataraw id-differenza fil-pagga tagħhom u dan kollu seta' jsir bi-sforz kollettiv. Naturalment il-Gvern ċentrali kien il-persuna li jemmen, kienet l-entità li jemnet li għandha nagħtu valur. U għaldaqstant bil-kooperazzjoni sibna bejn l-Union, l-amministrazzjoni tal-ħabs immexxija mill-Kununell Dalli, il-Prim Ministru u l-Ministru Bajrin Kamilleri
ma nistgħux ħlif nirringrazzjaw il daw kollha u nħeġġu wkoll li l-poplu jibqa' jappoġġja l daw il-ħaddiema bħalma dejjem għamlu kull meta ġew ikkritikati. Nirringrazzja lil kulħadd.